church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tagħmel il-festa ta' Santa Katerina ta' Siena, Verġni u Duttur tal-Knisja u waħda mill-patruni tal-Ewropa. Santa Katerina twildet fi Siena fis-sena 1307. Tiskanta bil-qawwa ta' dil-mara meta f'dak iż-żmien meta l-mara ftit kellha rwol soċjali barra mid-dar, kemm kienet mara ta' kuraġġ u ta' fibra. Tħabbtet ukoll bil-qawwa għad-drittijiet u l-jeddijiet tal-Papa li kien niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int mallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb tagħna Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int sultan ħanin tagħna mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf Talla bin il-Missier. Int li tnekkid nubit tad-dinja, ħenna lina. Int li tnekkid nubit tad-dinja, il-qatt tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis. Int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla inti ħeġġeġt bimħabba tas-sema lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena fil-kontemplazzjoni tal-passjoni tal-mulej u fis-servizz li tat lill-Knisja tiegħek. Għamel bit-talb tagħha li l-poplu tiegħek miġbur xirka waħda fil-misteru tal-ġisem mistiku jikseb ferħ għal dejjem fid-dera tal-glorja ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis. Din l-aħbar li smajna minn għandu li qegħdin inxandrulkom. Li Alla aħna nissieħbu flimkien. U d-dem ta' Kristu Ġesu, Ibnu, jinaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li m'għandniex dnub, inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna. U l-verità ma tkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna u fidil u ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna u jinaddafna minn kull ħażen. Jekk ngħidu li ma ddibniex, inkunu qegħdin ingidbuh u kemmtu ma tkunx fina. Uliedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidinbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, lil Ġesu Kristu il-Ġust. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Flimkien? Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Qalbi kollha inbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek
flimkien Birek ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfir dnubitek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, jaħadnek bit-tiba u l-ħniena, flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħaninu twajjeb il-mulej, id-dumma jadab u kollu mudrija, ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem. Flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Bħalma jħenn il-missier għal uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Għax hu jaf kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Imma tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' wlied uliedhom ma' dawk li jħarsu l-patt tiegħu u jiftakru fil-preċetti tiegħu u jħarsuhom. Flimkien birek ruħ tiegħi il-mulej. Imbierek missier sit is-sema u l-art, tal-li inti dawn il-ħwejjeġ għarrafthom lil min hu ċkejken. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk ogħġbok. Kollox kien moti lili minn missieri, u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben, u dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu maħabtin u mtaqlin, u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u għumli. U intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom, għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm joqgħod preċiż għal Santa Katerina ta' Siena dan il-kliem li għadna kemm xandarna issa mill-Evanġelju skont San Mattew, meta Ġesu idur lejn il-missier u jgħidlu nfaħrek missier sit is-sema u l-art għax indaw il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den, lil min huwa gburi, lil min huwa superf, jiġifieri, u rejthom li ċkejknin. Santa Katerina ta' Siena dan għamlitu għaliex hi fi żmien diffiċli ħafna biss 33 sena imma wetqet ħafna. Mhux biss fi Siena fejn kienet tgħix, imma wkoll meta kellha tivvjaġġa f'xi postijiet oħrajn. Il-mulej hekk jaf jaħdem. Fil-fatt Ġesu stess jgħid iva missier għax lilek hekk ogħġbok, intaf tinqedab min huwa dajjef, min huwa ċkejken biex tagħmel ħwejjeġ kbar. U għalhekk dal-kliem għandu jagħmlilna ħafna kuraġġ lil kull wieħed u waħda minna biex aħna narfu li l-mulej sejħinna bisimna, il-mulej sejjaħlek bismek, il-mulej jafek u l-mulej jaf jagħmel ħwejjeġ kbar anki permezz tas-sem ċkejken tiegħek, tas-sem umli tiegħek. Anki jekk l-Evanġelju kultant jinħass tqil, imma l-mulej qed jgħidilna ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Xtaqt naqsam magħkom żewġ siltiet qosra minn dak li
qalet Santa Katerina ta' Siena. F'dak li hija kienet tiddetta lil min kien jikteb dak li kienet taqsam miegħu spiritwalment. U fid-dialogu fuq il-providenza tagħha hija tgħid dan qed tindirizza lit-Trinità. Int u Trinità eterna, int qisek baħar kbir li fik aktar ma nfittex aktar insib u aktar ma nsib aktar infittex. Int b'xi mod ixxabba r-ruħ li qatt ma tixba bik, għax fil-kobor tiegħek hekk ixxabba r-ruħ li tibqa' dejjem tixtieqek u tkun bil-ġuħ għalik u Trinità qaddisa għax tixtieq u trid tarak fid-dawl tiegħek. Int li inti id-dawl tas-sew. Araw bliema intimità Santa Katerina tindirizza it-Trinità. Tgħidilha int u Trinità eterna. Inti tiġbidna lejk. U fl-istess silta tkompli tgħid dan u titlob dan u kobor u Trinità eterna u baħar bla qiegħ. X'tista' tagħtini aktar minnek innifsek? Int nar dejjem iħeġġeġ bla qatt ma jintemm. Int nar li bisħana tiegħek teqret fir-ruħ kull imħabba tagħha nfisha. Int nar li teqret kull kesħa. Bid-dawl ta' dan in-nar, dawl li bih jiena raft il-verità tiegħek, inti ddawwal il-fema ta' kull bniedem. Dan huwa kliem ta' min jixtarru u ta' min jitolbu wkoll. Ħuti eżies aħna u niċċelebraw il-festa ta' Santa Katerina minn Siena, inresqu quddiem Alla l-missier dawn it-talbiet għalina u għall-popli kollha tal-Ewropa. Ngħidu għalhekk wara kull talba mulej isma' it-talba tagħna. Mulej isma' it-talba tagħna. Sabiex fil-Knisja jiġu milquha b'serenità u ferħ il-valuri tal-intelligenza u s-sensibilità tal-mara. Nitolbu mulej isma' it-talba tagħna. Għan-nisa li jemmnu sabiex bħal Santa Katerina ma jibżawx intervjenu fix-xena soċjali, ekonomika u politika u jagħtu l-kontribut siewi tagħhom. Nitolbu mulej isma' it-talba tagħna. Għan-nisa impenjati fis-servizz tal-kelma, tal-Ewkaristija u tal-Karità sabiex fil-qaddi tagħhom juru l-wiċċ tal-Knisja Omm. Nitolbu mulej isma' it-talba tagħna. Għalina il-koll sabiex fuq l-eżempju ta' Santa Katerina ta' Siena inkunu strumenti ta' għaqda fost ħutna l-bnedmin. Nitolbu mulej isma' it-talba tagħna. O Alla, li f'Santa Katerina ta' Siena tajt lill-Knisja tiegħek kotra ta' fuq dusija. Isma' dawn it-talbiet tagħna u għatina li bħala aħna wkoll nikbru fil-erf tal-ħwejjeġ tas-sema u fl-imħabba ta' bejnietna bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fit-tifkira ta' Santa Katerina ta' Siena biex fuq it-talim u twissijiet ta' din il-Verġni Qaddisa inroddulek ħajr Alla veru b'ħeġġa dejjem akbar bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba is-saltna ta' smewwiet jixraq infaħru lilek għall providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax biha interġa' sejjaħ il-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Katerina ta' Siena u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa il-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu li qam minn bejn l-imwiet biex jagħti l-ħajja lilna. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Jekk nimxu fid-dawl kif inhu fid-dawl Alla stess, aħna nissieħbu flimkien quddiem ta' Ġesu Kristu Ibnu inaddafna minn kull dnub. Alleluja. Nitolbu. Dan l-ikel qaddis mulejla ħadna mill-mejda tas-sema kien ukoll iżom ħajja fuq l-art lill-Verġni Santa Katerina ta' Siena. Għamel li bis-saħħa ta' dan l-ikel aħna niksbu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla.
Barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina wara ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla
itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema iqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija li timtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżnata kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżnata kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina war dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana Itlob tal-konfessuri. għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Itlob mqaddes. għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħit nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej.
ħaruf tal-etnek jitnubiet ta' dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tal-etnek jitnubiet ta' dinja. Hen għalina Itlob għalina qaddisom malla. biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija, ankunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost l-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja l-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja u l-knina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Santa Katarina ta' Siena, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq l-irus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.